diversi opinionisti jew lenin f'pajjiżna kitbu fil-gazzetti tal-Ħadd u separatament ikkundannaw l-attakki fuq il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Idrien Delija u l-familja tiegħu. Waqt li l-attakki personali fuq il-kap nazzjonalista bdew lejlet il milietu baqgħu għaddejjin sal stess, Idrien Delija mela ċara li se jibqa' l gvern fejn hu ċar li ħażin fil-waqt li jiddefendi l-privatezza tal-familja tiegħu. F'De Sunday Times of Malta taw il-kommenti taħħom opinjonisti marufa u esperti politiċi, Lorenz Grek li kien editur ta' din il-gazzetta għal ta' snin, għalli meċċej politiku mandux jirriżenja fuq allegazzjonijiet minna ir-evidenza, sostna li tulli snin ħafna allegazzjonijiet kontra politiċi li wara rizulta ma rizultawx veritiri, bekk għalli ma jemminx li Eidrian delija għandu jirriżenja fu stejjer bla-bazi. Minnati il-professur Domnik Fenek li u koll id tal-Fakultat tal-Arti fl-Università ta' Malta u koll ikkundanna l-attaki fuq l-kap tal oppożizzjoni u għan li mandu xie rizenja fuq kwestjonijiet familjari Semma li l-ex prim-ministru, ex kap nazjonalista George Borċo Levir, li rnexilu jibqaddej bi xol politiku bħala kap me ta' kellun familjari minna ħatijaw il lecturer fil dipartiment tal-Public Policy, George Vidal Zamit, u kol sostna li l-kap nazjonalista mandu konsidra li reżenja għax il-kariga ta' kap tal-oppozizjoni iġor maħħa responsabilta lejn il-pajis. U bħala l-akbar partijt fil-oppozizjoni ejdri jindeli għandu obligu li b'għaj kritika l-gvern bħala kap tal-oppozizjoni effettiv. F'di Sunday Times kitbu dwar dan u l-opinjonisti Kler Bonello u Michela Spiteri, Kler Bonello għalet li uċar li t-ezisti kampanja maħmuġa kontra idri indelija bi strategija ta' attakki kontinwi dawk li sejħet drip drip campaign f'kas li dawni kunu ġejjim minn ġewa dan sej wassal biex izjiet nis jidbedu mill partijt nazjonalista twissi Kler Bonello. U l-opinjonista Michela Spiteri għalet li fil-kas ta' politiċi oħra li kellhom problemi matrimonjali id-detalji baqgħu privati, iżda mhux nistaġġara fil-kas ta' idri indelija għalet li dawn l-allegazzjonijiet mandom xiskatta u rizenja minn armat kun il-qorti li t il xil-fatti. Sedan it-tant f-molta tudej kitbetu koll l-opinjonista Kassar li kundannat l-attakki fu l-familja ta' Idri Indelija. E għalet li sentiment ġenerali fost il-nis u wieħed kontra li kwestjonijiet privati jintu b'dan il-mod għal gwadan politiku. Temmet li u dimdan kollu jissa jissa il-gvern ta' Joseph Muscat u fl-istess gazzetta kiteb ukoll l-eks Ministru Nazzjonalista u Opinjonista Michael Falzon li sostna li l-attakki fuq Adrien Delija ġejjin minn personi li mallirawka ġdijt fil-Partit Nazzjonalista tħarbtulhom il-pjani tagħhom.